Fl-istudio miegħi Monsignor Paolo Cremona, grazzi tal-li qiegħed magħna eċċellenza għal darb'oħra. Regolarment ikollna dawn il-laqgħat flimkien illi naf li jinżlu għasil mat-telespettaturi tagħna. Illum naturalment ħanifukaw fuq dak li ħajġri l-ġimgħa d-dieħla l-ewwel ta' Mejju, allura il-festa ta' San Giuseppe Ħaddiem u naturalment il-festa tal-ħaddiema kollha wkoll vera. Fil-fatt hija festa li ġiet adattata propju mill-festa tal-ħaddiem ġiet ukoll festa ta' San Giuseppe fir-rwol tiegħu b'mod speċjali bħala ħaddiem peress li kien mastru daxxa, allura nikkonsidraw bħala l-protettur tal-ħaddiema kollha u allura l-ewwel ta' Mejju saret ukoll festa ta' San Giuseppe Ħaddiem. San Giuseppe ir-rwol tiegħu wieħed sieket ħafna. Raġel li jaħdem fil-kwiet naturalment ma' żewġ personaġġi kbar bħalma kien Ġesu u l-Madonna naħseb li huwa diffiċli li jkollok personalità oħra li ħatider daqshekk, hux vera? U fil-fatt il-rwol tiegħu għalhekk huwa sabiħ għaliex huwa bniedem ta' ħafna fidi. Pereżempju waħda mill-affarijiet li tolqotni jiena hija l-fatt li dan il-bniedem intażel minn Alla biex jiżżewweġ lil Marija. Imma mbagħad it-tifel jaf li ma kienx tiegħu. Ġifieri il-missjoni tiegħu kienet li hemm dan it-tifel li jemmen li huwa li bent Alla u ħaħsibu isu kien tiegħu. Allura dik naħseb titlob ħafna meta tajt li t-tifel mhux tiegħi imma jqed nieħu ħsiebu u dik kienet ir-rol li juqdiha mill-bidu sal-aħħar. Rwol li kollha ngħid illum il-ġurnata huwa kontemporanju ħafna tagħna wkoll hux vera li inti hemm nies li jagħmluha din l-għażla li jrabbu t-tfal ta' ħaddieħor u hija xi ħaġa sabiħa. Ukoll. U dik kienet il-figura ta' San Giuseppe hija sabiħa ħafna għaliex delikatezza li kellu pereżempju meta sar jaf li l-Madonna kienet qed tistenna tarbija, delikatezza tal-kuxjenza tiegħu għax la darba ma nafx minn fejn ġiet it-tarbija ma nistax inħalliha hemmhekk, fl-istess ħin id-delikatezza li kien se jneħħiha mill-moħħbi biex in-nies ma jkunux jafu ġifieri ma rridx jagħmel xi ħaġa fuqha imma kien skruplus madwar il-liġi sakemm fl-aħħar der l-anġlu qallu fil-fatt kienet il-misteru li kien hemm hemmhekk u hemmhekk ovvjament ħallil Sitna Marija u ħallit tarbija biex jħossiba. Ekku. Ir-rwol tiegħu bħala ħaddiem issa? Kien mastru daxxa. Ovvjament qegħdin nitkellmu mastru daxxa f'kwestjoni ta' raħal, żgħir jiġifieri xogħlijiet żgħar li kien ikun hemm bżonn li jagħmilhom u li kien jaqla il-ħobs tiegħu ta' kuljum propju bħala mastru daxxa. Niftakru li meta Alla l-imbierek għażel il-Sidna Ġesu Kristu biex ikun mastru daxxa ukoll jiġifieri bien mastru daxxa niftakru meta imbagħad Ġesu beda juri l-kobor tiegħu bħala li bent Alla, dik switlu bħala tfixkil. Għax dejjem kienu jgħidu dan mhux bin il-mastru daxxa dan, la mar skola, la mar università, tal-erf kollu minn fejn iġibu bin il-mastru daxxa. U allura naraw li anke bin il-mastru daxxa hemmhekk Alla rid juri l-kobor fix-xejn. Ħafna drabi Alla l-imbierek hekk jirraġuna fejn fin juri t-twelid ta' Ġesu minn verġni. Juri t-twelid ta' Ġwanni l-Battista propju minn ommu Elisabetta li mhux suppost kellha tfal. Ġalment juża dak li mhux suppost ikun hemmhekk biex inti tajt jew hemm xi ħaġa mhix posta, xi ħaġa tal-ġenji u nkellem xi ħaġa li mhux qed nifhimha. U allura hija li ttalla. Fil-każ ta' dan ġara l-istess ħaġa li fil-fatt Sidna Ġesu Kristu qatt ma mar universitajiet, pereżempju mhux bħal San Pawl għax San Pawl kien tallem, jiġifieri tista' tajt l-erf tiegħu beda propju meta kien jgħallem ma tallimx da fil-villaġġ li kien jgħix fih. U sa frattant ħareġ dak l-erf kollu minnu. Allura min emmen imbagħad beda jgħid mela dan l-erf mhux ta' Ġesu bħala bniedem li qed nara, imma ġej iktar il fuq bħalma kien jgħidu dak li rajt ant missieri jiena ġejt biex nagħtikom. Ekku. Naturalment f'dawn il-ġranet inti għandek diversi impenji kont qed tgħidli dalgħodu mort iżur Casa Leone, mhux vera? Dalgħodu fil-fatt kont qiegħed hemmhekk mort speċjali mhux għall volja dortom ukoll għall-anzjani li hemm hemmhekk imma l-istaff biex nirringrazzjahom anke tal-ħidma li huma jagħmlu, tal-paċenzja li jkunu jagħmlu, tal-li huma għażlu dan il-kwalità ta' xogħol li ħafna minnhom hija carers mal-persuni li huma anzjani biex nirringrazzjahom dak li jagħmlina dawk li n-nies li jażlu fil-ħajja tagħhom li jkollhom kuntatt man nies, pereżempju anke meta mmur skola, l-bira kont qiegħed fi skola tal-Birgu, dejjem nirringrazzjahom għax ikunu għażlu propju dik il-ħidma
speċifika, pereżempju teacher li jgħallem tfal, pereżempju carer li jieħu ħsieb il-morda u dawk li huma għax huma iktar direttament qegħdin f'kuntatt mal-persuna li b'xi mod jew ieħor għandha bżonn l-għajnuna tagħhom. Naf li għandna xi ritratti tal-okkażjoni li kont fiha inti u hawnhekk qed nitkellmu fuq nies li jkollhom vokazzjoni kbira, mhux vera. Għaliex hija importanti mingħajrhom dawn in-nies naturalment ma nkunu nistgħu hemm ħafna aspetti tal-ħajja tagħna li ma nistgħux immexxu fuqhom. Nirringrazzjaw lil Photosity għal dawn ir-ritratti li qegħdin naraw bħalissa. Hawnhekk Casa Leone, u x'hekk? Hawnhekk hija Casa Leone ta' Slima. Hija waħda mill-4 homes li għandha l-Knisja, mhux tas-Sorijiet, għax tas-Sorijiet mbagħad għandhom homes oħrajn. Imma li tmexxi l-Knisja hemm 4. Ekku, illum il-ġurnata qed naraw bżonn ikbar, Monsinjur, għal dak li huwa għajnuna lill-anzjani tagħna, l-popolazzjoni tagħna qiegħda tikber u x'vera. Qed ngħixu iktar? Allura bil-fors in-nies x'aktarx li huma ħafna iktar impenjati, pereżempju l-fatt li għandek iż-żewġ persuni li hemm id-dar it-tnejn jaħdmu, allura ċertu kura li titlob attenzjoni kontinwa u fit-tul illum saret iktar diffiċli li tagħtiha. Familji iżgħar, jiġifieri qabel kien ikollok fejn fien 7 tfal, 8 tfal. Xi ħadd joqgħod man-nanna. Xi ħadd għalhekk, għala xi ħadd joqgħod hemmhekk, allura kien ikun hemm ukoll illum hija realtà differenti, ġifieri li rridu nagħmlu hija ovvjament jiena nammira ħafna lil dawk li sakemm ikunu jistgħu lill familjari tagħhom, il-ġenituri huma jieħdu ħsiebhom sakemm ikunu jistgħu. Imma fl-istess ħin la narfu li dan il-bżonn qiegħed jikber kemm importanti li allura anke din il-ħidma naraw li tkun tixraq lid-dinjità tal-persuna alla volja hija persuna li hija ħafna anzjana fil- Ekku, għada wkoll ħażżur il-Power Station tal-Marsa, mhux vera. Għada nżur il-Power Station tal-Marsa, niltaqa' l-istess għall-ħaddiema, għax jiena nipprova nkun fil-postijiet fejn ikun hemm il-ħaddiema, għada għandi nofsinhar sieħ, darodu kelli qisu xi siegħa u nofs, għada għandi nofsinhar sieħ niltaqa' mal-ħaddiema kollha li kien hemm hemmhekk u fl-aħħar nispiċċaw billi nagħmlu qudiesa ovvjament li tkun propju iċċentrata fuq San Giuseppe Ħaddiem. Ekku. Ir-rwol tal-ħaddiema illum, Monsignor Ċisqof, forsi l-ikbar diskussjoni għadija bħalissa li maħniex forsi narfu dak li huma l-ħinijiet tax-xogħol minn dak li huma l-ħinijiet tal-familja. Naħseb illi inti fil-fatt meta spjegajt li l-familja x'kienet u m'għandniex ħin forsi għal min huwa anzjan biex nieħdu ħsiebu, inti għad għax iż-żewġ il-ġenituri, it-tnejn qegħdin jaħdmu, dan huwa punt importanti ħafna għaliex illum il-ġurnata qed nitkellmu fuq li r-raġel jażel pereżempju li jqatt iktar ħin mal-familja xi ħaġa li sa ftit snin biss konna insaqsu għalfejn ir-raġel mhux qed jagħmel dan biex norbota wkoll mar-rwol ta' San Giuseppe, mhux vera. Ekku. Le, u din hija ovvjament li allura llum fuq il-realtà tax-xogħol saru affarijiet li huma esiġenti b'mod differenti. Il-fatt kemm wieħed se jkollu ċans ġieli nħabba anke l-overtime li jkollhom. Għaliex veru li qabel meta bdiet il-rivoluzzjoni industrijali kienu jħadmuhom sigħat twal u ma kinux jagħtuhom flus. Ma xorta kienu jkunu sigħat twal, allura l-ewwel ġlidiet li kien hemm tal-unions kienet propju biex inaqsu dawk is-sigħat. Illum forsi ġejna kważi fl-istess sitwazzjoni, fis-sens li qegħdin naħdmu sigħat twal ħafna. Nitħallsu għalihom dik l-uniku differenza. Imma jekk qabel konna ngħidu isma' li anke l-bniedem għandu bżonn ta' mistrieħ, għandu bżonn impenji oħra li għandu fejn fien tad-dar tiegħu, il-familja tiegħu. Allura rridu nagħtu każ ukoll ta' daw il-valuri għax fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà dbagħat jekk aħna ma jkollniex dawn il-valuri. Taħseb li qed nilbu daqsxejn il-prijoritajiet tagħna fil-ħajja forsi qed niffissaw ħafna iktar kminina u inti kont qed nitkellmu fuq l-edukazzjoni lew dejna ngħidu forsi kultant niffissaw iż-żejjed it-tfal kif imorru fl-eżami. Mhux it-tfal kif qed jikbru bħala nisa u irġiel, hemm iktar dawk li mbirkin eżamijiet u ċertifikati qed niffissaw fuq hekk. L-istess ħaġa fid-dinja tax-xogħol. Ma nafux ngħidu wara jiena ħanaħdem daqshekk u r-raġel ħajaħdem daqshekk, naqsmu l-ħin tax-xogħol u l-ħin mal-familja. Xi ħadd qed idum minn filgħodu sa flaxija bil-kemm naraw it-tfal u mbagħad jgħidulek kibru qas naf kif.
Fil-fatt naħseb dak li għattinti hija xi ħaġa sabiħa meta jkollok anki l-mara li taħdem, allura l-ħin tagħhom jistgħu meta jkunu jistgħu jirranġawh biex it-tnejn ikunu preżenti fil-familja ħalli allura t-tfal jitrawizzu. Igawduhom u jsir jafu aħjar il-ġenituri tagħhom minn barra l-ġenituri tagħhom ikunu jafu iktar l-tfal. Ġifieri dik naħseb li hija ħaġa pożittiva iktar għax forsi qabel kien ikun hemm dak li r-raġel naf min kien jaħdem tliet jobs, allura l-raġel ma jafuhx, lill-missier ma jafuhx. Allura dik hija xi ħaġa li tista' tqassam eċetera. Jien iktar nara li hemm isu xi ħaġa li llum qed timbotta li ma nasalx biex nieqaf biex ngħid isma' jiena issa imxejt, studjajt, għandi kol. Hemm xi ħaġa li donna qed timbuttana biex dejjem iktar jekk jiena wasalt fil-masters, ngħid mill-masters mhux biżejjed irrid nasal għad-dottorat. U li ħin kollu ġifieri da max-xogħol li jkun hemm hemmhekk, mal-familja li wieħed ikun ikollu, allura nibża li dak li jaqgħad flimkien li huwa żmien li bniedem ikollu biex tibni ħbiberija, biex tibni konoxxenza ta' persuna tibbil forsi żmien. Jista' jkunu ħbieb, jista' jkunu familja, jista' jkun alla l-imbierek, bil-forsi il-ħin. Allura nibża li minħabba li għal dawn l-affarijiet kollha li qisu hemm xi ħaġa li qisu sirna in a rat race, il-ħin kollu rridu nkunu iktar, ikonna xajdulhom hawn degrees iktar, ikonna affarijiet biex nilqu iktar. Naħseb mhux faċli li persuna tagħmel għażla li tajt isma' jiena wasalt hawnhekk. Wasalt hawnhekk inkun kuntent li jiena b'dak li wasalt nkun wasalt tajjeb, ġifieri li kolli ġob tajjeb, forsi l-mara tiegħi kollha wkoll ġob tajjeb flimkien li naslu semmek jew irrid il-ħin kollu inkompli indaħħal fil-ħajja tiegħi affarijiet hekk. Mhux qed ngħidha bħala akkuża, qed ngħidha bħala konstatazzjoni ta' sens ta' bilanċ. Sens ta' bilanċ dik hija l-ekwilibrju bejn ħafna affarijiet li jagħmlu ħajja miż-żewġa ta' koppja. U rridu nkunu naħseb daqsxejn ukoll realistiċi fis-sens illi ejja ngħidu li jkun hemm min jargumenta fuq l-ixu tal-kwalifikazzjoni. Illum il-ġurnata first degree hemm ħafna nies li diġà għandhom, allura jekk trid job irid ikollok it-tieni degree warajja, eċetera, eċetera. Ejja ngħidu li dak huwa argument. Però inti ġibit l-attenzjoni fuq xi ħaġa wkoll li nafu sa fejn irridu naslu realistikament il-ħajja li qed ngħixu hija l-ħajja li tirrifletti d-dħul tagħna kemm nifilħu aħna, għaliex kultant naħseb illi ma nafx, jista' jkollna sens daqsxejn ta' fantasija illi naħsbu li aħna biex tgħix tajjeb trid tkun qed tonfoq daqshekk u trid tkun qed tixtri daqshekk u trid tkun u allura jista' jkun li hemmhekk nagħmlu pressure żejda fuq il-mara jew ir-raġel jew it-tnejn biex dejjem ikollna aktar. Jien naħseb li hija waħda mill-affarijiet li forsi qed timmuttana jiena li xtaqt nafas fuq il-punt u għal-fatt aħna verament liberi f'dawn l-għażliet li qegħdin nagħmlu. Jew hemm xi ħaġa forsi fejn fin permezz tal-medja, permezz li naraw persuni li huma b'suċċess, aħna naraw il-qoxra tas-suċċess, allura b'suċċess inkun irrid iktar qed jimbuttani. Alla meta niġi biex nagħmel l-għażla li tkun għażla libera, wieħed jista' jagħżel li jridu, ma tkun għażla libera. Kemm għandi imbuttatura minn dawn il-messaġġi li qegħdin jaslu biex nixtri iktar, kważi llum tajt naħdem biex nixtri. Biex ikolli iktar biex nixtri. Għax l-ironija hija għandna qawl sabiħ li x-xogħol huwa s-salmura tal-ġisem. U allura jekk inti għandek fejn tmur taħdem, għandek ukoll raġuni valida għal fejn inti tagħmel ċertu affarijiet fil-ħajja. Però dak li qegħdin ngħidu huwa is-sens ta' bilanċ u jogħġobni ħafna il-punt li qed tagħmel issa il-fatt li hijiex għażla. Hija għażla li jiena mara tad-dar, hija għażla li jiena mort naħdem, hija għażla. U għażilt mhux li nkun full time u għażilt ħin li permess tiegħu nkun nista' nkompli wkoll mal-familja. Eżatt. Hija verament għażla jew hemm xi affarijiet li qegħdin jimbuttawni biex jiena laqqas nikkonsidra jew jekk nikkonsidra mal-ewwel inwaqqaħħa għax mal-ewwel għandi l-idea tiegħi suppost nagħmel u nibqa' deħla hemmhekk. Naħseb is-soċjetà tagħna rid ikollha wkoll daqsxejn ta' kultant ta' messaġġi li jkunu messaġġi li jibbilanċjaw dawn il-messaġġi isma' kemm ikollok u iktar ikollok affarijiet u ixtri affarijiet iktar u dak li xtrajt il-bieraħ diġà mhux tajjeb allum aħjar nixtri. Jekk ikonna messaġġi wkoll li hemm ukoll ferħ fil-li inti ħaġa ma tixtrihiex,
Imma se jkollok ċans iktar tkun mal-familja tiegħek, pereżempju, dawn il-messaġġi ma tantx nisimgħu. Ma tantx qed nisimgħu. Ma tantx qed nisimgħu. Ekku. Il-ħin tarilna, Monsignor, ħadd gost ħafna b'dawn l-ħsibijiet tiegħek bħalma naħseb li ħadu gost ukoll it-telespettaturi tagħna. Nawguralek f'dawn il-ġranet naturalment li ħadd tkun qed tiltaqa' ma' dawn il-ħaddiema kollha, inselli għalihom minn hawnhekk ukoll. Naf li b'mod partikolari mid-djar tal-anzjani jkunu tisegwuna ħafna u anke mill-isptarijiet u allura insellmilhom minn hawnhekk. Grazzi għal darb'oħra u berikna dejjem. Grazzi tal-li stidintni. Grazzi ħafna. Ħanmorru għal moment ta' pubbliċità b'ħamana.